Aktar minn 1500 tunnellata ta' ALKA nġabru minn 3 bajjiet f'Malta waqt ħidma intensiva li tnediet fil-tmiem il-ġimgħa li għadda mid-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni bit-tħejjija għall-istaġun tas-sajf li diġà bdew jinħassu sew l-effetti tiegħu. Apparti il-bajja tal-Adira illi minnha nġabru total ta' 800 tunnellata ta' ALKA, it-Tindif sar fil-bajjiet ta' San Ġorġ f'San Ġiljan u l-bajja ta' San Tumas f'Witilajn. Fil-futur qrib dan ix-xogħol ser ikompli jsir fuq bajjiet oħra li jinsabu fin-naħa ta' fuq ta' Malta fosthom Armir u Little Armir, kif ukoll fuq il-kosta li tħares lejn Għawdex. Ħallibek dawn il-bajjiet tant imfittxija mill-Maltin u l-eluf kbar ta' turisti li jżuruna f'dawn ix-xhur sajfin ikunu jistgħu jitgawdew minn kulħadd. Waqt żjara fil-bajja tal-Adira fejn kien għaddej xogħol ta' ġbir tal-ALKA, is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Deo Da Battista spjega r-raġuni li għalija x-xogħlijiet bdew ftit aktar tard mis-soltu. Ir-raġuni li bdejna ftit tard huwa fuq direzzjoni li tawna l-ambjentalisti biex kemm jista' jkun ma nħarbtux il-fona u kif ukoll ma nħarbtux l-istess żbuħija tal-bajja. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tat-Tindif Ramon De Gwara spjega kif minkejja li x-xogħlijiet bdew tard, il-Gvern investa f'makkinarju ġdid tal-ogħla standards sabiex bekk il-ħaddiema ser ikunu jistgħu jġibu lura iż-żmien mitluf. Bir-regoli l-ġodda tal-era u applikajna wkoll għal permessi sabiex inkunu nistgħu naħdmu fuq il-bajjiet li huma Natura 2000 sites. Ovvjament kellna ninvestu f'makkinarju sabiex inġibu dak iż-żmien mitluf ħalli jkun il-pubbliku jkun jista' jgawdi l-bajjiet kemm jista' jkun malajr. Qegħdin naraw il-makkinarju li l-Gvern oġbu jinvesti lid-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni huwa makkinarju li huwa modern, ġdid qegħdin naħdmu sabiex ovvjament il-proċess isir kemm jista' jkun malajr. Huwa kompla jgħid illi malli jsir dan il-proċess kollu, il-bajjiet ser jitpoġġulhom ukoll il-kontenituri minn fejn il-pubbliku jkun jista' jiddisponi mill-iskart. Fil-bajja tal-Adira proprju hawnhekk hawn 120 kontenitur tal-iskart u ovvjament imbagħad jibda l-istaġun diġà qegħdin naraw li fejn għaddafna fuq il-bajja tal-Adira diġà qed tiġi użata mill-pubbliku.